Kien hemm każi ta' Covid mill-ġimgħa l-oħra hawn fl-iskejjel tagħna? Iva, kien hemm. Għandek numru? Iva, għandi numru fl-iskejjel statali kien hemm 26 każ ta' każijiet pożittivi ta' edukaturi, għamela li daħlu 26,000 tifel u tifla fl-iskejjel statali, kien hemm żewġ każijiet. Konferma min-naħa tal-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici fil-programm NETLIVE waqt dibattitu mal-Kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Puli ftit inqas minn ġimgħa wara li l-iskejjel Maltin u Għawċin bdew jilqgħu lura lill-uliedna fl-iskejjel. Bil-Ministru jikkonferma illi hu baqa' sod fil-pożizzjoni tiegħu. Hemm affarijiet ma l-emjuti naqbel, hemm affarijiet fejn ma naqbilx, u hemm affarijiet fejn naqbel ħafna u affarijiet fejn ma naqbilx ħafna. U meta ma qbilx ħafna, kont ċar jiena dejjem għedt illi l-iskejjel f'pajjiżna għandhom jiftħu għax l-aqwa edukazzjoni ta' uliedna issir fil-klassi u dik hija pożizzjoni li ma ċċaqlaqx minna. Fid-dawl tal-każijiet pożittivi dejjem jiżdiedu ġimgħa wara l-oħra u l-appelli tal-esperti, il-Ministru Bonnici sostna li l-ftuħ tal-iskejjel hija r-responsabilità tiegħu u sabbat saqajh biex dan iseħħ. Ir-responsabilità hija tiegħi. Jien nerfa' id-deċiżjonijiet li ħadd. Sabbat saqajja le, l-edukazzjoni tisir fl-iskola. Fl-istess waqt huwa farfar ir-responsabilità tal-konsegwenzi ta' emilu minn fuq spaltu għal fuq is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawci. Id-deċiżjonijiet fejn jidħol saħħa pubblika ma nieħodhomx jien. Tieħodhom l-Awtorità tas-Saħħa Pubblika. Il-Professur Gawci tmexxi l-Awtoritajiet tas-Saħħa. Aħna nimxu fuq dak li tgħidilna hi. Intant, Owen Bonnici ammetta wkoll illi fl-iskejjel sekondarji hemm problema ta' nuqqas ta' għalliema. Sekondarja wkoll kavert? Sekondarja hija kavert. Ħlief dawk l-għalliema ta' ċerti suġġetti li m'għandniex, li ma jeżistux. Aħna għandna nuqqas ta' għalliema f'ċertu suġġetti. F'ċertu suġġetti fis-sekondarja hemm ċertu għalliema li ma jeżistux. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Clyde Puli saħaq illi tkellem mal-unions l-għalliema u l-ġenituri u l-koll kemm huma kritikaw bl-aħrax in-nuqqas ta' informazzjoni min-naħa tal-Ministeru u n-nuqqas ta' preparazzjoni wara li l-Gvern Laburista kien ilu konxju bis-sitwazzjoni minn Marzu. Nuqqas ta' informazzjoni, nuqqas ta' pjan, nuqqas ta' preparazzjoni bdiet taffettwa lil kulħadd mela telqet nuqqas tard mill-Ministeru, wasalant l-iskejjel tard, wasalant l-għalliema tard. Min sejbati? Finalment l-istudenti. Dan fil-waqt li rrefera għal fatt li l-protokolli tas-saħħa ġew mnedija f'9 Settembru ftit ġimgħat biss qabel ma kienu skedati li jiftħu l-iskejjel għad-detriment tax-xogħol l-għalliema u l-edukazzjoni ta' uliedna.